45 proġett ġdid fil-qasam tan negozju benefikaw mill-iskema Business Start li tmex il-Malta Enterprise li toffri għajnuna finanzjarja li l-Start zar f'dinja daqse kompetittiva. Mario Gallia, il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, spiega kif startup hija idea ġdida li kollu negozjant ġdid jew ta' ċertu esperjenza. Idea li qatt ma kienet ippruvata qabel fuq is-suq u allura ir-riskju ma Madana kollu l-iskema business start tip permetti l negozjant jihu ammont ta' flus, kemm biex jibda l-proġett tijaw u kemm biex jimpiega l ewwel nies fin negozju. U għahna nistawna jino finanzjarjament, ġifiri jen budget, jen budget sostanzjali biex najnu ammont ta' nis, l-iktar ta' nis possibli. U dil-iskjem ma marret ħafna ma s fil-fat kważi t-tejkab sena kena t kollu. Meta mistoqsi dwar xit fittex il-Malta Enterprise fil-negozji li tejn, għalja spiega li naturalment ifitxu ideat innovativi. Ma danu kollu ma jfissirx li għetikunum fitxi għabis ideat straordinari. Għividista taqbat xaħġinti li jilassir, u ta' mela ħjar, ta' mela per esempio b-mod iktar Kellek proġetti interessanti per eżempju, fil-kreatività, fil kellek proġetti interessanti fil-software, kellek proġetti interessanti anki li jistawja duma proġetti tal manufattura oħrajn. I kollok, jem ħafna proġetti interessanti, kifat aħna l-iskema jgħak tal immirata. Eh, Mux biex wieħed jieħu l-biznis tal-ieħor, imma biex wieħed jagħmel xi ħaġa xi ħaġa innovattiva, xi ħaġa ġdida. Madwar 1.300.000 euro ġew allokati għal din l-iskema biss sabiex takkomoda kemm jista' jkun negozji. Galja qal li dawn ikunu koperti għal perjodu ta' tliet snin. Naturalment ikun hemm sitwazzjonijiet fejn l startup ma tirnexxix. Dan ma jkunx it tal-opportunità ta' dak li jkun, iżda isservi bħala proċess ta' talima l investitur ċertu affarijiet li forsi ta' s-saru għahjar, dakku għaproċesta tal talim, ġifiri jekk jgħamil il-tini biznis, għana musa najdu lu għax fallejt l-ewel darba li t-ġiqtar għanna, għan il għan li għan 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 risk, għan għan li għan għan ta għan għan sistema għan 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 għan